L-Awtorità tad-Djar għandha 3266 applikazzjoni għall-akkomodazzjoni soċjali. Minn dawn it-talbiet 289 huma applikazzjonijiet ta' individwi u familji illi m'għandhomx saqaf fuq rashom. Wan staqsa li chairperson tal-Awtorità tad-Djar Antoinette Vassallo x'tip ta' applikazzjonijiet jirċievu. Għandek nies ħerġin mill-ħabs li fejn sfortunatament dawn meta joħorġu xi kultant isibu l-problema biex jerġgħu jirritornaw ruhhom ġod-dar tagħhom. Għandna tfal ta' 18-il sena illi jkunu għaddew ħajjithom ġo istituzzjoni u jispiċċaw li dawn m'għandhomx ukoll dar biex jirritornaw ukoll. Għandna naturalment il-problema soċjali fejn aħna għandna violenza domestika. Għandna wkoll dawk il-problema ta' drug addicts li sfortunatament bis-sitwazzjoni li jkunu fija jispiċċaw ukoll homeless. Imbagħad għandna nies li jkunu jgħixu ġo substandard housing ikollhom xi struttura perikoluża li dawn sfortunatament ma jistgħux jgħixu fl-ambjent li jkunu qegħdin fih u naturalment ikollna problemi wkoll ta' nies illi ma jlaħqux mal-kirjiet tagħhom u jispiċċaw mkeċċijin mis-sit għaliex ma jaslux biex iħallsu l-kirja tagħhom. Il-chairperson spjegat li meta daħlet fl-uffiċċju sabet inqas minn 50 post biex jakkomodaw aktar minn 3000 talba. Meta tħallna aħna fejn l-Awtorità postijiet huma ftit li sibna u domanda hija kbira. Sfortunatament meta tħallna kienu just 47 l-ammont ta' djar u nistgħu tgħidli mela minn fejn se nġibuhom. Naturalment ċertu postijiet jerġgħu jiġu ritornati għandna, allura aħna nerġgħu nallakawhom. Waħda. Ukoll għandna skemi aħna fejn ngħinu lil dak li jkun billi nagħtu sussidju. Fid-dawl tal-bżonn serju ta' akkomodazzjoni xierqa l-eluf ta' persuni, l-Awtorità tad-Djar qed tara li jinħarġu sussidji fuq il-kera u li tipprovdi skemi għal min jgħix fi strutturi perikolużi. Barra minn hekk ikun hemm proprjetajiet li jiġu ritornati lura lill-Awtorità. Nhar it-tnejn il-Gazzetta The Times irrapportat li 89 minn 310 proprjetà li kkuntrattat l-Awtorità tad-Djar is-sena l-oħra taħt l-iskema kiri ma kellhomx servizzi tad-dawl u l-ilma. Taħt din l-iskema introdotta minn gvern preċedenti kienet tinkera proprjetà mill-privat biex imbagħad l-Awtorità tad-Djar ittija lil persuni fi bżonn ta' akkomodazzjoni soċjali b'sussidjar ta' 70%. Antoinette Vassallo spjegat li l-ftehim dwar it-twaħħil tal-meters tad-dawl u l-ilma ma sarx issa. Way back meta kienu jikru id-djar mingħand il-privat, is-sit kien ikollu blokka sħiħa u naturalment ma kienx joqgħod jagħmel il-meter tad-dawl. Allura kien hemm arranġament li once li jingħata flat, once li jidħol l-inkwinin, naturalment l-Awtorità tuħossib imbagħad li l-meter jiġi installat. Il-fatt kien li jekk kien sar il-kuntratt, jiġifieri aħna daw sibnihom f'idejna. Aħna l-awansi kien hemm ftehim u akkordju fl-amministrazzjoni ta' qabel, aħna ma stajniex niksu dak il-kuntratt, però dawk 89 li ma kellhomx ilma u dawn illum il-ġurnata kollha għandhom.